Il-Prim Ministru Robert Abela stqar kif l-investiment fuq it-tisjieħ tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku se jkun qed jintensifika fix-xhur li ġejjin kif pajjiżna se jidħol fit-tieni fażi tal-investiment li tħabbar madwar sena ilu. Dan qalu f'kollegament telefoniku waqt il-programm Paper Scan il-ħadd filgħodu. Il-Prim Ministru serraħ ras il-pubbliku li l-ġenerazzjoni mill-Power Station, l-Interconnector u enerġija rinnovabbli hija waħda suffiċjenti. Minkejja dan sostna kif il-Gvern qiegħed iħares il qudiem biex din tkompli tiżdied fosthom bit-tieni Interconnector li spjega li jinsab fi stadju avvanzat ta' taħdidiet preparatorji. Dr. Abela sostna kif is-sajf tas-sena li għaddiet wara li pajjiżna għandu sfidi serji brabta ma' dan. Iżda spjega kif dan wassal biex inbeda eżerċizzju metikolus li fih ġew analizzati l-aktar partijiet mill-quta. B'hekk ġew investiti mal-55 miljun euro fl-ewwel fażi. Bħalissa hemm xogħol għaddej imma li se jintensifika hekk kif nidħlu fit-tieni fażi ta' dan il-proġett. Huwa proġett li f'din it-tieni fażi jrid jarana ninvestu saħansitr iktar milli dak li investejna s'issa. Jiġifieri dak l-investiment kollu finanzjarju li huwa meħtieġ biex ngħaddu għat-tieni fażi tat-tisħiħ tas-sistema ta' distribuzzjoni se nagħmluh kollu. Il-Prim Ministru ma naqax milli jinnota dak li propona il-Partit Nazzjonalista li rrid jipprivatizza s-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku li twassal l-kontijiet ogħla għall-familji u n-negozji. Dr. Abela qal kif ma jaqbilx ma dan kif saħaq li pajjiżna għandu professjonisti kapaċi biżejjed li se jwasslu biex isir l-investiment meħtieġ iffinanzjat mill-Gvern. Fl-istess kollegament telefoniku il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar l-aħħar żviluppi fosthom l-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea se jkollha Kummissarju għall-Mediterran, idea li kienet nibtet f'pajjiżna waqt is-summit tal-Mediterran f'Settembru tas-sena li għaddiet. Dr. Abela tratta wkoll iż-żjara li kellu fil-Libja li fih iġġedded it-trattat dwar l-immigrazzjoni illegali li wassal biex fl-aħħar snin il-waslit f'pajjiżna kienu minimi. Imma ħadem ukoll għaliex parallelment miegħu tkellimna mal-Libjani fuq il-potenzjal ta' investiment. U dik hija l-istrateġija li l-Unjoni Ewropea tittaqbad mal-Afrika ta' fuq b'mod ġenerali. X'investiment ħaddetna dwaru b'mod speċifiku. Tkellimna mal-Libja u ffirmajna Memorandum of Understanding ieħor fuq il-qasam tal-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza tal-investiment fl-Afrika ta' fuq, anke fi żjara li għamel f'Londra fejn kien ipparteċipi f'summit fost il-mexxejja tal-aktar pajjiżi b'saħħithom madwar id-dinja rigward il-qasam tal-edukazzjoni f'pajjiżna b'mod partikolari fid-dawl tal-iffirmar tal-akbar ftehim settorjali mal-edukaturi. Dr. Abela sostna kif dan jirrifletti il-prinċipji tal-ġustizzja u l-mobilità soċjali. Kien għalhekk li filwaqt li ringrazzja lill-edukaturi għax-xogħol li jagħmlu ta' kuljum spjega kif l-edukazzjoni twassal għal mod ta' kif l-ekonomija ta' pajjiżna se tkun strutturata fil-ġejjeni. Meta kien mistoqsi dwar idħul tal-liġi l-ġdida dwar is-saħħa u s-sikurtà fuq il-post tax-xogħol, Dr. Abela sostna kif din se twassal biex tindirizza l-ħtiġijiet tal-lum filwaqt li żżomm fiċ-ċentru l-ħaddiem. Kellek iż-żieda tar-riżorsi umani. Jiġifieri hemmhekk ukoll l-investiment primarju erġajna morna lura fuq il-ħaddiem fil-kwalità tal-kondizzjonijiet tax-xogħol ma fin-numru wkoll. U nismu wkoll li għandek tant setturi tax-xogħol f'dan il-pajjiż illi biex twettaq sorveljanza u nfurzar. Dr. Abela temm jenfasizza l-importanza tas sorveljanza li tista' twassal għal bidla fil-kultura filwaqt li jitnaqsu l-konsegwenzi negattivi brabta ma' nuqqas ta' miżuri li jiżguraw is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol.